Noqqas ta' moviment qiegħed iwassal għal piż żejjed u ebbusija f'ġisimna. Jidher illi l-istil tal-ħajja li llum qegħdin ngħixu qiegħed iwassal għal telqa u għal qas kbir minħabba il-kumdità illi ngħixu. Jista' jagħti l-każ illi maħniex infittxu dak illi jista' jagħtina żvok. Il-mixi u xi tip ta' eżerċizzju għadu il-bot mill-istil tal-ħajja illi ngħixu aħna il-Maltin, jew aħjar ta' wħud mill-Maltin għaliex ma nistgħux niġġeneralizzaw. Sa min eta żgħira mhux inħajru biżżejjed lil uliedna l-itfal tagħna biex ikunu parteċipi biżżejjed fl-attivitajiet fiżiċi. Aktar u aktar jaraw lilna l-adulti illi ma nagħmlu xejn f'dak li għandu x'jaqsam eżerċizzju. Ħafna minna, speċjalment dawk illi jaħdmu, għandhom ir-rutina ta' kuljum, mid-dar għax-xogħol u mix-xogħol għad-dar. Sawn mhijiex gravi daqshekk għaliex jekk int spiċċajt mix-xogħol faċilment tista' tagħmel xi attività fiżika. Imma ħafna huma dawk illi mix-xogħol imorru lura għad-dar għal fuq is-sufan, jużaw it-tablet għal ħin twil, jieklu u jixorbu fuq is-sufan, isir il-ħin u għerħilna mmorru nistrieħu, mhux hekk għaliex l-għada reġa' għandna ġurnata xogħol. Illum il-ġurnata qiegħda tiżdied it-teorija tal-professjonisti illi inqas ma nkunu attivi aktar se jitfaċċaw problemi fl-istabbilità ta' ġisimna. Mhux biss, kulħadd jaf illi l-piż żejjed jista' jwassal għal ħafna marti ieħor kroniku. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett, live waqt il-programm F-Living Show, Matteos Grasso. Buon pomeriggio. Good afternoon. Good afternoon aħjar. Nirringrazzjak. Italjan daqsxejn nibsa. Mhux il-forte. Għax inti għaddek żgħir ħafna hu. Eżatt. Ma tlajtx nara television Taljan. Vera ma tlajtx. Ma mbagħad għandi ħija eżempju Taljan jixorbu taqbad diskursata Ikbar minnek 4 snin. Attara. Dak iż-żmien ta' Olja Benji. Inti ma lħaqx dik l-era. Naħseb il-ħaqtu ma kont żgħir. Kont żgħir. Fil-kemm twilidt? Fin-90. Fin-90. Ftit wara l-famuża gwerra tal-Kuwait. Konna tinsemmu kombinazzjoni. Għax l-istess sitwazzjoni kien ġara f'pajjiżna battanna grocers u l-mini markets dak iż-żmien supermarkets ma tantx kellna. U ma nixtieqx li kif tkellimna naqbdu għallu fuq dal-imbierek influenza, imma ir-realtà hija li l-influenza komuni u li tisma' tabib jitkellem toqtol ħafna iktar minn din l-imbierka korona biex ma nsemmux illi fl-Amerika biss bejn wieħed u ieħor l-naf kwart u laqqas 500,000 ruħ imutu taf biex bis-sigaretti. Mela daka m'hemmx paniku. U nifhem ta' għax sitwazzjoni li qed toqtol ġifieri xi 2%. Però tant fl-opinjoni tiegħi hija minn fuqha u tajjeb li jkun hemm prevenzjoni, imma il-paniku qatt m'għamel ġid naħseb jien fl-ebda ċirkostanza. Li ġara u li tnefħet wis is-sitwazzjoni u forsi l-epidemija kienet daqsxejn fast ukoll. Allura raw dall-armar kollu il-ċittadini b'mod partikolari aħna il-Maltin. Però aħna kultant nifluwenzaw ruħna ħafna mill-aħbarijiet u minn dak li nisimgħu. U naħseb social media wkoll. Eżatt, u naħseb jerġa' jmur il-punt kollu għal dak li nsemmu ta' spiss jiena u inti Karl. Illi tittisaqsilek innifsek jiena bħala Matteus Grasso, jiena bħala Carbonaci, x'nista' nagħmel biex din iċ-ċirkostanza ma taffettwanix? Roset. Mela qed insibu li dawk it-2% li jmutu, apparti li jkunu nies ta' ċertu età normalment. Jew b'xi kundizzjonijiet. Diki ikunu b'ċertu kundizzjonijiet, issa hemm kundizzjonijiet illi naturalment huma anke forsi ġenetiċi illi ħajaffettwa għal dak li jkun marit. Però ħares fil-mera, saqsilek innifsek jien x'nista' nagħmel biex innaqqas ir-riskju illi taqbadni l-influenza, illi jaqbadni kwalunkwe ħaġa oħra. Nista' nagħmel xi ħaġa? U normalment, Karl, ikunu kemm affarijiet ovvji u sempliċi u affarijiet li għandhom bżonn repetizzjoni. Semmejta ħafna inti li pereżempju ma nitfgħux it-tixjuż fuq il-mejda, illi naħslu jdejna qabel niklu, illi naħslu jdejna anke mhux qabel niklu, naqbdu rutina hekk. Però x'qed nagħmel ta' kuljum biex innaqqas dak ir-riskju? Bħal pereżempju, hija tinsib imqar nofsija illi forsi malli qomt jiena qabel ma bdiet il-ġen tal-ġurnat ta' ħaddiema ġejjin, ta' mobile doq, ta' emails, waqt li forsi l-poplu għadu rieqet, jew ma bedix jaħdem jiena ħanamel dak li għandi bżonn
Għax naf, illi jekk ħanejt u iva, imbagħad nagħmlu wara x-xogħol forsi, b'dak il-forsi normalment ma nagħmlu xejn. Ma jsirx. Mela kemm huwa aħjar illi inti fil-ħin li għandek liberu ta' qabel ma tibda l-ġurnata, ikun dak il-ħin li tagħmel l-eżerċizzju. Taf kif ħajjejnek Karl? Ħajjejnek illi mbagħad inti matul il-ġurnata ħatkun iktar kalma. Ħatejnek għax taf li ġismek hemm inqas ċans li juġak lemmulaw għax diġà ħaddimtu. Number 2. Number 3, ukoll la inti għamilt l-ewwel oġġett Ta' dawk li l-affarijiet li inti għandek tagħmel. Ekku. Jew li tixtieq tagħmel, għax hemm differenza dak li għandek tagħmel li tixtieq tagħmel u dak li għamilt. Għaliex ħafna drabi fil-ħajja tagħna u konna qegħdin ngħidu aħna stess ħloqna dan il-ġens frenati li aħna qegħdin ngħixu fih anke wkoll bħala ċittadini Maltin u Għawċim. Tara s-sewqan kif aħna nsuq kulħadd isu frustrat. Tmur x'imkien kulħadd irid jinqeda l-ewwel. Rajna daw l-episodji kulħadd irid jaħtaf l-ikel u jargumentaw, pereżempju. X'irid ngħid, hawn ċertu il-bniedem qed ikollu ċertu rabja ġo fih. Ta' frustrazzjoni illi mbagħad ma kien ħaġa donnu isu jiżvoga. Ħansemmi żewġ affarijiet li għadek kemm semmejt, Karl. L-ewwel waħda semmejt inti illi jekk nibdew bl-exercise fil-ġurnata, għamilt oġġett illi huwa li jinvolvi ċertu enerġija. Issa ara kemm tajba. Moħħna programmat b'tali mod. Illi jekk l-eżerċizzju jagħmlu l-ewwel ħaġa filgħodu, u hawnhekk bl-ebda mod jiena qed ngħid illi bil-fors trid tagħmlu filgħodu, ħalħadd ma jifhimni ħażin, però qed insemmi xi vantaġġi tal-li tagħmlu filgħodu. Illi għax inti ħdimt fiżikament, kwalunkwe ħaġa li ħadd tagħmel wara li normalment mhijiex fiżika ma hija mentali, ħadd inħass eħfef. L-istess ħaġa eżatt. Imma għax bdejt b'xogħol li involvi l-ġisem, xogħol fiżiku, l-affarijiet l-oħra mentali ta' waraja huwa approvaċċar illi ħajħassu eħfef. Ara kemm tajba. Dika number 1. Number 2, Karl, kif tajt tajjeb inti? U hawnhekk forsi ħad tkun sorpriża li ħanajt, imma huwa tajjeb illi noħorġu r-rabja tagħna. Imma fejn noħroġ ar-rabja tiegħi? Jiena ħammur noħroġa fis-supermarket, ħammur noħroġa fit-triq u nista' noqtol li xi ħadd jew immut jien, jew nista' noħroġa mal-exercise li min qed inweġġa' lil ħadd anzi nista' nkun ta' ispirazzjoni għal xi ħadd ieħor li qed jarani jgħid tara naqra Karl minkejja ħajtu kemm biżi qed jagħmel l-exercise jien ħansib l-iskużi, Karl min jaf kemm għandu x'jagħmel, familja, xogħol, business, television. Tajjeb, tista' tkun ta' ispirazzjoni. Number 2, inti qed tgħid li jisma' jiena lajt ċaqlaqt anka ta' madwari ħan influenzhom pożittiv. Forsi ma ġewx jagħmlu l-eżerċizzju miegħi. Imma xraw l-eżempju tiegħi, eżempju ħajkaxkar anka fil-familja. Jekk ħatasal id-dar wara x-xogħol, flok minti ħatmur bras mimlija, għax diġà inti bdejt minn filgħodu tiżvoga flok fihom fl-exercise, ħatkun aktar paċifiku u aktar ikollok paċenzja magħhom. Anticipajt kelma u żajta propju f'dan l-intervent tiżvoga. Ekku. Mela. Għalkemm hija interessanti di. Aħna ngħidu muru żvoga. Issa, meta inti tiżvoga tfisser li qed toħroġ dik l-enerġija illi inti qed takkumula l-istress ġo fik. Hawn min jgħidlek mur għajjat hemm u żvoga hemm. Issa min jgħidlek mur u żvoga fid-delizzju tiegħek pereżempju. U allura naħseb illi hawnhekk qed jolqot punti interessanti. Anki fil-ħajja ta' kuljum tagħna. U ma jfissirx li anki wkoll forsi intom ta' ċertu età matura ma tappellax għalikom ukoll. Ila għaliex il-peace, l-istress, is-sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħna, il-ħajja mhijiex faċli. Aħna rridu nagħmluha b'mod kullu rita nippruvaw b'xi mod jew ieħor intaffu d-diffikultajiet li jkollna. Min m'għandux diffikultajiet, kulħadd. Tajjeb, issa kemm nħarsu lejhom b'mod illi nistgħu insolvuhom. Hawn min joqgħod jitkellimlek ara kemm kbira l-bużieqa u l-bużieqa dejjem tikber u tikber. U min jgħidlek hija naf li l-bużieqa kbir, imma jien kif ħanagħmel biex nifqaħħa l-bużieqa. Biex insolvi d-diffikultà. Ħanżid oħra miegħek Karl ta' moħħna qisu l-internet. L-internet jekk tiktiblu Karl Bonaci, ħajtlaw l ritratti ta' Karl Bonaci. Jekk tiktiblu Donald Trump, ħajtlek ritratti ta' Donald Trump. X'qed nipprova ngħidlek. Il-ħajja hija bħal l-internet li tgħidilha jew fuq xiex tiffoka ħadtik dak ir-riżultat. Mela, min joqgħod jewden u jirrepeti kemm tqila dil-ħajja, kemm diffiċli, hija pruvata illi ħajkollu ħajja aktar diffiċli. Għaliex? Għax hu ffukat
Għax hu qed jgħid lil moħħu li l-ħajja diffiċli. U moħħok jipprova jtik raġun. Yes. Il-qrit iġib il-qrit jgħid il-Malti, eh? Inkredibbli, ora kemm tajba, pereżempju kieku hawnhekk naqel, jista' jkun li jibda jtik dak is-sinjali. Li ma nara ħafna u bravissimu, insomma. Interessanti, grasso semma li rwieħ. Iwerwirni kien dak il-bek. Darba rajtu. Ok, sinjuri, dal-waqt niftħu li tal-telefon biex nitkellmu magħkom, tkellmu magħna jew naqsmu l-esperjenza fl-imkien. Nixtieq li nisma' wkoll dawk li b'xi mod jew ieħor missew ma' Mattejus, vuol diri li raw il-kambjament f'ħajjithom billi għamlu l-programmi ta' eżerċizzju, raw id-differenza. Ejjew ħanejnu l-ħadd ieħor dawk li tiġà għamlu dan il-progress fil-ħajja tagħhom, jew inkella kellhom mira u laħquha bis-saħħa tiegħek, bis-saħħa tagħkom jekk qegħdin isegwuna bħalissa, ċemplu, ħalli tagħmlu dan l-intervent, ħalli twaslu messaġġ. Iskanta l-messaġġi tagħkom kemm jiswew iżjed minn tagħna. 27-500-500, 27-600-600, jew ħalli nuru sens ta' pożittività. Il-ħin huwa issija preċiżi. Karl, jekk nixelu l-news illum ħlif imwiet u traċedji u ma nafxiex minn tixħatara, mhux ġast issa li hawn dil-moda tal-virus, imma dejjem daqqa gwerra law sanzjonijiet, eċċetera. Ħan nitlob il-dak li jkun illi juża it-tablet jew il-mobile tiegħu flok biex jaqra l-news imqar għal jippruva 5 minuti kwarta għal bidu, mhux ħan tolbu sija u nofs. Jikteb sempliċiment dal ħan ikteb. Positive affirmations. Mela positive u affirmations tispellijek AFF IRMATIONS. Mela AFF IRMATIONS. ħajtellalek listi sħaħ ta' videos u mużika ġifieri sounds ta' klim pożittiv illi inti tista' toqgħod tgħid matul il-ġurnata illi bihom mhux biss ħatara l-lenti tal-ħajja u tad-dinja differenti imma ħadħossok verament aħjar. Għax jiġri iktar ma naraw l-news. Again, iktar tereq fin-negattività. Tara naqra ħażin biss kważi jiġri. Anke jekk ma tirraġunax, anke jekk ma tgħidx ara naqra ħażin biss, l-news qed jagħtuk il-ħażin biss. Kemm il-darba nisimgħu b'affarijiet pożittivi fuq l-aħbarijiet, toddhom fuq subaj. Mela wasal iż-żmien illi niffiltraw. Illi ngħidu isma' orrajt, tajjeb li nkun naf x'inhu jiġri madwari, imma iktar min ħal nara news, naf illi aktar ħajaqbadni nervi, negattività, frustrazzjoni, mbagħad mhux tab xejn, ma jien dan nervi minn fejn ġej, ma din rabja, imma din li qisu kollox ikraħ minn fejn hu ġej. Normalment minn dak li qed nisimgħu u minn dak li qed naraw. Sinjuri, għandi dan ir-reklam u mbagħad nerġgħu niġu lura u nkomplu ftit ħin ieħor ma' Mattejus, naħseb li hija sessjoni interessanti anki wkoll biex tikkargana għal din it-trasmissjoni sal-4:30. Bqgħu hemm. Carbros Bathrooms Birkirkara. L-installazzjoni ħafna huma dawk li jikkonfondu kif ħajwaħlu, ħajpoġġu il-madum u s-set tal-karma tal-banju. Il-Carbros għandhom soluzzjoni. Mela, Carbros, apparti l-għażla li dejjem nitkellmu fuqha ta' x'wieħed jista' jsib għand Carbros joffri s-servizz tal-installazzjoni. Carbros għandu l-ħaddiema tiegħu stess, jiġifieri jekk wieħed irid jibdel il-kamra tal-banju tiegħu mill-bidu sal-aħħar, wieħed għandu jiġi hawnhekk, aħna ħanoffrulek is-servizz kollu mill-bidu sal-aħħar fejn aħna ħanibagħtu grupp ta' nies ikissru kamra tal-banju, grupp ta' nies jagħmlu l-plumbing u grupp ta' nies iwaħħlu l-madum. Ġifieri dawn huma nies kollha separati, kollha jaħdmu ma' Carbros, ġifieri intom kull ma tkomx taqsmu ma' Carbros, mhux ħatoqgħodu tiġru wara l-plamer jew wara tal-madum għax wieħed ġie u ieħor ma ġiex. Intom tafu l-Carbros. Imma aħna ħanoffrulkom is-soluzzjoni kollha mill-bidu sal-aħħar fi żmien qasir ħafna. Ġifieri dak huwa importanti għax wieħed meta jibda l-kamra tal-banju għaw ċertu nies għandhom kamra tal-banju waħda. Ma jistgħux idumu bil-kamra tal-banju mkissra, però Carbros offrilkom dan is-servizz kollu mill-bidu sal-aħħar fi żmien qasir. Proset bib tiegħi, ħe? X'qed tistennew jekk inti tixtieq li tibdel il-kamra tal-banju tiegħek, għażelaw Carbros Bathrooms Birkirkara għaliex jaqduk mill-A sa Z. Grazzi li qegħdin magħna l-kumplament tal-wara l-offsinar tajjeb. Nerġa' nirrepeti n-numru tat-telefon li issa drajtuh 27-500-500, 27-600-600. Ħafna huma dawk li jgħidulek imma x'nista' nagħmel? Kif nista' nagħmel? Jien naqta' qalbi, jiena nixtieq illi nbiddel l-istil ta' ħajja tiegħi, jiena nixtieq illi nnaqqas mill-peace, nixtieq illi nibda nagħmel xi tip ta' eżerċizzju, imma nħoss li ma niflaħx. Imma inti qatt provajt
U għamin jgħidlek u jina xejn niprofa x'ma jirnexxilix. U dik ikun tiġarra senjat li mhux se jirnexxielu. Again, ma' tema ta' negatività. Illi jekk jiena qed narani illi jiena minix kapaċi, mela moħħi qisu dak l-internet illi jgħidlu jiena minix kapaċi u ħajtik raġunijiet, Karl, għalfejn m'intix kapaċi. Ara kemmu kbir. Moħħna letteralment ara kemmu komplikat u kumpless. Moħħna li tieħ jemnu u li ġelu jisma' u jara ħajjemnu u ħajatwaħ. Mela jiena xirrid ngħid. Ejja ngħidu pereżempju li hemm persuna li qed tarana, tajjeb, illi llum ilha tħoss għax dan mhux xi ħaġa li tiġi ċumbum illi pereżempju għandha xi ħam żejjed f'ġisimha. Ilha tħoss dik iċ-ċertu sens ta' frustrazzjoni, forsi rabja, u qalet isma' għandi bżonn li nibda nagħmel xi ħaġa. Għax qabel xejn, Karl, ma jistax ikun li tibqa' xewqa, in-nixtieq ma jasal imkien. Tittajt jiena issa huwa bżonn. Daqshekk ma jistax ikun. Irrid, m'hawnx bħalek, dik hija l-kelma. Prosit, Karl. Għalax nistgħu nagħmlu. Number one irrid ngħid, again bl-eżempju tat-tablet u tal-internet, irrid ngħid jiena llum hija l-ewwel ġurnata tiegħi ta' persuna ġdida, ta' persuna fit. Min daħal il-Form 1 Fit bl-Ingliż u mhux bil-Malti. Eżattament, bitti waħda. Min daħal l-ewwel ġurnata tal-Form 1, Karl, huwa student tas-sekondarja, bħalma huwa student tas-sekondarja min qed jagħmel l-aħħar ġurnata tal-Form 5. X'qed nipprova ngħid? Illi l-vjaġġ huwa ta' 5 snin. Imma tnejn li huma studenti tas-sekondarja, mela inti qabel illum tajt jiena hija l-ewwel ġurnata tiegħi bħala persuna healthy u fit. Imma tħares fil-mera u tarak li għadek imbaċċa. Għax inti hija l-ewwel ġurnata. Però jekk inti ħatibqa' tgħid jiena studenta tal-primarja, fil-primarja ħatibqa'. Allura minkejja li hija l-ewwel ġurnata u minkejja li fil-mera għadni qed narani il-bot, iva tikkomment tgħid illum hija l-ewwel ġurnata tiegħi. U iva, pass kapaċi nasal kif wasal ħadd ieħor u mbagħad mar l-università u ma nafxiex. Imma kollha għaddew mill-primarja, sekondarja, eccetera, eccetera. Da sempliċi ta' mhux l-ewwel darba b'sitwazzjoni sempliċi ħafna għandek kamra d-dar u tixtieq tiżbarazzam. U din l-imbirka kamra għandha ħafna kaxex ġo fiha b'ħafna affarijiet illi kważi bil-kemm tista' tiftaħ dak il-bieb. U tajt u ħallija u nerġa' nagħlqu u ħallija u minn fejn ħanibda. Jekk mhux sa tibda mill-ewwel kaxxa li hemm fejn il-bieb toħroġ tara x'fiha u twara bit-tajjeb u tneħħi l-ħażin u tibqa' tagħmel hekk il-kaxex kollha, l-aħħar kaxxa li għandek nħata ġewwa, forsi għandek dik xi ħaġa li verament inti tixtieq li tkawdija f'idejk li hija s-saħħa pereżempju, qatt ma ħatasal għaliha. Tibda mill-ewwel kaxxa. Bl-istess. Tajjeb, neħħi il-ħażin u żomm it-tajjeb. Bl-istess eżempju eżatt, Karl, vera ġobni l-eżempju tiegħek, inti tista' tgħid isma' jiena naħseb biex nikklierja din il-kamra għandi bżonn xi 6 sigħat. Mela x'se nagħmel? Ħa nagħmel nofsija kuljum dil-ġimgħa. U f'kemm ngħidlek tajjartha, l-exercise huwa eżatt l-istess. Ftit. Anka l-World Health Organization tgħidlek illi idealment tagħmel siegħa u nofs f'ġimgħa ta' exercise li mhux sempliċiment mixja biss. Issa jista' jkun speċjalment anka forsi minn qed jarana fuq it-television, Karl, illi t-tabib jgħidlu jew jgħidilha isma' inti jibda mill-mixi. Tibdiex għalissa b'xi exercise komplikata għalik, għax qiegħda fi stat ta' saħħa illi l-mixi huwa l-aħjar pass illi jmiss. Però għal min minna forsi huwa daqsxejn aktar avvanzati, nista' nuża l-kelma fis-sens illi m'hemmx uġieħ sever jew inkella mart sever illi qed iżommu milli jagħmel exercise aktar forsi nuża l-kelma ibes, għavolja mhix il-kelma propja ta' imma kumparat mal-mixi huwa aktar ta' sfida, ħanuża dik il-kelma. Allura huwa provat illi dawn il-World Health Organization qed jgħidulna isma' għamel siegħa u nofs ta' dan l-eżerċizzju moderat, mhux ħafif iżejjed. U dik is-siegħa u nofs ġimgħa kif nista' nqassama, Karl? Nofsija, 3 darbiet fil-ġimgħa. Nofsija illi idealment inti qed tagħmilha f'komunità. Illi inti qed titkellem daqsxejn ma' ħadd ieħor li għaddej mill-istess vjaġġ bħalek. Forsi min għadu ħajibda u inti forsi ilek xi ftit, jew inkella ħadd ieħor li ilu xi ftit u inti għadek ħatibda. U l-ħajr ikun hemm anke gwida. Gwida mhux biss fuq x'se niklu, insellem hawnhekk in-nutritionists illi tant jaħdmu, imma anke gwida fuq l-eżerċizzju, li tajb li jkun hemm coach tal-exercise illi ħajdlek x'għandek tagħmel u kif tagħmilha. Tajjeb. Imma again,
irridu mmorru mill-punt illi isma' din hija l-ewwel ġurnata tiegħi ta' persuna ġdida, healthy u fit. U minn hemm lem, il-moħħ ħanibdew nitimgħuh. Isma' jiena x'nista' nagħmel biex verament ikun healthy u fit? Ħanoqgħod infittex forsi l-aħbarijiet il-ħin kollu li ħajarquni fin-negattività illi kważi qed ituni l-messaġġ li ħjar nissakkar ġewwa. Jew inkella jiena ħanitgħallem biex nara kif ħankun iktar kuntenta. Għax dak kull punt ta' kollox ta' li f'ħajtek tgħix kuntenta. B'saħħti, ħalli ma ġiex bżonn il-mediċini, għax minn hawnhekk insellem lill-pharmacists li wkoll huma awareness magħhom jitkellmu jiena illi ħafna mediċini fihom is-side effects. Waqt li l-exercise Karl qisu dik il-pillola illi tant għandha benefiċċji fiha. Illi l-unika side effect illi għandha illi jista' jkun jekk ma tagħmilx l-exercise sew tweġġa'. U wkoll ġieli jkunu affarijiet żgħar jista' jkun affarijiet kbar jekk ma nqogħdux attenti, però normalment tkun ċuċata żgħira. Illi din l-istess pillola mhux li ma fihiex side effects ta' nervi, ansjetà, depressjoni, nefħa, tal-li anzi hija approvata li tgħin fl-ansjetà, tgħin fid-depressjoni, tgħin biex inneħħu anke dik in-nefħa żejda ta' ilma illi jkollna. Ok, fuq linja għandi wieħed minn dawk it-telespettaturi illi iħobb jagħmel kuntatt magħna u inti merħba, Amadeus, merħba ħabib tiegħi. Xitaj li tievi? Kif inti? Inti persuna pozittiv. Għattus konte? Essek għattus. Mod sal-ħamrum. Bil-power scooter, un bat manġet il-malsa ek. Sewa, għaddejt fej il-pont edin jamlu bla tal-bajda. U għadġej għal-għawek. Issa ħad slice majjal u daqxej max. Max. Għastit il-żom, il-timetable. Kif qed jgħid tajjeb Matejos iblu ismek ta' għax fakkarni Flotter Matejos li kien jilab mal-Inter. Iblu ismek, iblu. Jem mhix Matejos Amadeo, Amadeo. Alla jħobb jiena, alla jħobb Spanjol. Siblu Grek Amadeo. Le, wanka Guzman Sandu minku Spanjol ukoll. Ukoll. Żgur, kollu Spanjol għandijin. Tajjeb. Skont ħanajt, Karl. Meta semmejtu l-Anton Grasso. Fakkartuna dak kien jallimni, dak l-isla ta' snajja. Vera? Immaġina f'dawk il-ħadz li kien hemm. U tħanna l-ewwel darba fil-klassi tiegħu. Sewwa. Lam ċappa. U kif tħanna kollha. Għaddu taf kif inqtajna mhix roħsibna li hemm u fatatta. Ġejna nżinna kollha kemm nimxu barra. Niftakar u mbagħad ħareġ warajna. Itlu jiena t-teacher, ħadd kien tanaqata ġifieri u naqsadna. Isrilu minn hawnhekk ħafna. Nsellimlu jien ukoll. Kittib wieħed mill-kbar li għandna ġewwa pajjiżna. Mateo sallimna ħafna, Karl. Kif għandek iżomm id-disciplina? Kif għandek tagħmel l-exercise jien għamil ġim żgħir, mhix xi ġim kbir ta' rota minn daw l-static ngħidilha jien, għandi tal-messaġġi, għandi tnejn waħda tabla dawl u oħra bid-dawl u li nintiżen. U dak tagħmel timetable inti, għax ma tagħmelx it-timetable. Fil-ħodu tuħu il-naqas tema nieħu u kafe Karl. Misħun bil-lumi. U ġili nieħu misħun, lumi u ġinġer iktar aħjar tajjeb ħafna fil-ħodu. Veru. Għax inti iġielek dak kollox. U qabel ma norqdu, nieħdu toffiħa bil-qoxrob kollox, għax dik tajba ħafna wkoll. Għallim saren Karl biex taddi għall-purgar. Tajba ħafna. Nirxeq nirringrazzjak Mateus. ħafna ġi taf ġili niċċajta miegħek u ġili dana. Però nirxeq nirringrazzjak għax bis-saħħa tiegħek jien kodetek li nżilt 7 kilos. Immissa minn dikinhar nżilt 2 kilos oħra. Ġifieri ma bis-saħħa tiegħek għax jiena nħobb nieħdu Pariż. Nirringrazzjakom Karl wara forsi kemm ħadd jitkellem. Grazzi sieħbi, grazzi. Jiena l-Amadeus huwa nħobb insejħlu osservatur. U bil-karattru tiegħu li għandhom iwassal ħafna messaġġi. U hemmhekk tinduna kemm meta persuna jrid jagħmel xi ħaġa, irid li jrid jitgħallem u fl-istess ħin dak li qed jipprova jossorbiju
qed jipprova jwasslu l ħadd ieħor. U ħanżit waħda miegħek li flok ma joqgħod id-dar minkejja li hu jista' jsuq l-scooter mhux forsi il-karozzi l-Suzi li għandna aħna. Tajjeb, ma jġib skużi, ma jgħid jiena beżżul, jiena ma sax insuq karozza le. Jaqbad jista' jagħmelu u jagħmilha. Jiena ta' aspirazzjoni kbira ħafna li hija Karl, apparti li huma nies bħala Amadeus, huma nies illi jilagħbu pereżempju il-basketball ta' persuni bi bżonnijiet speċjali, il-Paralympics. Tejtija daw, ġo wheelchair qed jilagħbu l-basketball, it-tennis. Kemm faċli? Jiena fu wheelchair xi sport nista' nagħmel. L-għażla fidejk. Jiena naħseb illi dik l-għażla hija f'idejk. U naħseb illi ħadd ma jista' jiddeċiedi għalik. Inti trid tiddeċiedi u nagħmlu ħafna affarijiet f'ħajjitna minħabba ċertu regoli, imma kif nistgħu ninbidlu aħna stessi rridu niddeċidu. Ħanżit waħda miegħek, pereżempju Amadeus, jismani fuq dan il-programm. Jiena naf min jgħidli illi ilu jsegwini minn mintu kont tifel u jaqra x'noqgħod nikteb fuq il-Facebook u dawn l-affarijiet. Però milli ngħid ma jagħmlu xejn. Mela kważi kważi jafu s-suġġett aktar minni, tant jitalmu jagħmlu riċerka. Però minnu ma jwettqu xejn. Kieku xi ħadd bħala Amadeus pereżempju, jisma' qar biċċa waħda u japplika diġà ħafna ħjar minn min jisma' kollox u ma jagħmel xejn. Jiġifieri. L-azzjoni. Sinjuri, naħseb illi provajna wkoll illi fl-ewwel ftit ħin tal-programm tagħna tal-lum din it-trasmissjoni b'xandira diretta, provajna waslu dawn it-tip ta' messaġġi. Messaġġi pożittivi biex nippruvaw kemm jista' jkun illi aħna nbidlu r-rutina ta' kuljum. Għaw minn għandu rutina mod u għaw minn għandu rutina mod ieħor. Naħseb illi llum qal xi ħaġa tajba Matteus u qal illum jien persuna ġdida. Ejjew nagħmlu għadi, aħna l-koll ta' f'ħafna affarijiet fil-ħajja, u tant forsi kmieni fil-ħodu, nqumu bċertu burdati u bċertu toqol. Ejjew nagħmlu għan. Illum jien persuna ġdida, x'nixtieq jew xirrid nagħmel anzi aħjar il-kelma, xirrid nibdel f'ħajti. U naħseb li b'xi mod jew ieħor, naħseb illi jekk immorru b'din il-konvinzjoni, għax inti tkun konvint minn dak illi inti tixtieq tagħmel, tajjeb, naħseb illi jirnexxilna l-kol. Għandna x'telefonat oħra? Okay, hello. Hello. Insellim. Living? Iva. Mr. Grasso. Nixtieq nkellmu naqra. Qed jisimak is-Sur Grasso għajdilna. Nisma' ftit. Isma' jien anzjana. Għandi 84 ħadkun taf. Prosit. Però jiena nikol healthy. 4 stejja ngħidu 3 snin ilu kont niġri nagħmel nitlaw nagħmel faċendi u kollox. Imma mbagħad I gain weight. Min 67 dejjem kont ferħana 67 kelli ħwejjex u għowtiet u mbarazzi kollox jiġini. Issa ma jiġini xejn għax ġej 73. Qed nipprova innaqqas dawk il-kilos imma ma nista' mmur imkien biex inneħħihom u mort exercise u mort ħarqorn u mort law u mort issa kont ma niflaħx, ma minix nimxi ħafna ħanejdlek ukoll. Imma nistax nafxin, qed niekol 3 darbit kuljum. Qed nagħmel sewwa, però jiena li kell tiegħi huwa healthy. Dejjem ħaxejx, però xi kultant niġi bloated tgħix kemm. Għamilt l-intolerance test. ħadd ma jemmen bih, ħadd, professuri ħadd. Insomma, jiena nipprova ma nieħux, però qed niekol 3 darbit, qed nagħmel sewwa. Sinjura, l-ewwel net jiena ħajkellmek Matteus nawguralek għandek età sabiħa ta' 84 u xek għaltilna. 84 titkellem b'din l-enerġija kollha, bil-mentalità tissa, bil-intolerant test, l-exercises u hekk li tikol healthy. Proset, well done. Waħda kbira, illi hi għada qed tara kif ħadkun aħjar. Kemm hu faċli ħanerġgħu ngħid li ngħidu issa jiena l-aqwa tiegħi għadda, jiena m'għadniex żgħira issa determinazzjoni. Għada qiegħda tara x'ħad tagħmel biex tkun aħjar. Proset tassew, Sinjura, mela dik number 1. It-tieni net mhuwiex kemm tiekol, Sinjura, fis-sens jiġifieri kemm ta' spiss, però huwa x'tiekol u kemm tiekol fil-ġurnata. Jiġifieri inti issa tiekol darbtej 6 darbiet. Jekk b'kollox kilt l-ammonti illi inti għandek bżonn u dejjem ħu parir ta' nutritionist kwalifikata, inti m'għandekx għalfejn bil-fors toqgħod tikol 3 darbiet jew 4 jew 6 jew 8. L-importanti li dak li kell bħala kwantità tkun kiltu fil-ġurnata, mhux iżejjed kemm jista' jkun
U mhux in-nieqes laqqas, għax in-nieqes ukoll fih ħafna żvantaġġi. Issa, kif anka qalulek xi professuri jiena wkoll tal-idea illi ċertu intolerance test ma jkunux daqshekk preċiżi, l-idealment illi anka nitkellmu mat-tabib għal daqsxejn iktar testijiet forsi profondi u dettaljati, dak huwa parir personali li nħobb nagħti anka jiena bażikament. Issa, x'jista' jkun il-kawża li biha żdiedet il-peace? Mela, jista' jkun xi mediċini. Semmit waħda kbira però. Semmit illi hi anka jkollha ċertu nefħa. X'qed jikkawża dik in-nefħa? Huma l-mediċini? Nitkellem mat-tabib ħalli nara daqsxejn. Huwa forsi li minkejja s-sinjor tikol ħafna ħaxix, hemm xi ħaxix illi ma jaqbilx magħha? Li qed jimliha bil-gass. Li qed jimliha bil-gass jew bl-ilma. Jew bl-ilma. Tajjeb, hemm xi ikel illi forsi taħseb li huwa healthy, pero qed tiklu fi kwantitajiet daqsxejn kbar. Fil-porzjonijiet. Fil-porzjonijiet. Jekk tikol kilo tiġix kuljum xorta healthy bħala l-laħam. Ekku. Imma ħafna. Speċjalment Karl, mhux se ndejjaq minnek il-famuż ross u frott illi nafu li huwa sostanzjuż, però fi kwantitajiet ħajammonta. Issa, għalfejn qed insemmi iktar ir-ross u l-frott milli pereżempju it-tiġiġ. Għax il-famuż ross u frott qiegħed fil-familja tal-carbohydrates, tal-karboidrati. Daw x'inhuma? Mela meta aħna niklu l-karboidrati, ross, frott, patata, aġin, hops, ma nafx semmejtux diġà. Però dan huwa l-anqas familja illi aħna għandna bżonn għax aħna ħafna mill-ħin ma nkunux qegħdin attivi fiżikament. Jgħix mingħajr il-kwantità ta' karboidrati l-bniedem. Persuna mhux attiv. 100%. U fil-fatt m'għandux bżonn ammonti kbar, għax l-ammonti kbar għandu bżonnu minn il-ħin kollu fiżikament attiv. Fiżikament attiv mhux qed ngħidu pereżempju il-faċendi tad-dar ta' fiżikament attiv naf Atleti, footballers. Atleti, footballers, eżattament, m'hawnx bħalek Karl. Allura, noqogħdu attenti li mhux ġast jekk hux healthy jew le l-ikel però skont mill-liema familja ġej. Huwa approvat illi għalina li aktar nkunu bil-qiegħda milli attivi, aħjar nafsu daqsxejn iktar fuq proteini, mela qed nitkellmu. Laħam? Mawx bħalek, laħam abjad, ħut, laħam aħmar ammonti kontrollati, tajjeb għax ibatu kollu kun hemm ċertu side effects. Nitkellmu anke fuq il-famuż Greek yogurt, illi huwa aħjar minn yogurt normali, tajjeb il-famuż Greek, għax ikun fih iktar proteini. Ħaxix? Ħaxix, kif qed tajjeb inti għax dak minkejja kemm tajba. Il-ħaxix ukoll qiegħed fil-familja tal-karboidrati. Ukoll. Però l-maġġoranza kbira tiegħu fih ħafna fiber. Fiber. U l-fiber l-effett li jkollu fil-ġisem, Karl, huwa illi qisu l-ġisem ma jżommx daqshekk karboidrati daqskemm wieħed jaħseb, għax din il-fibra fil-fatt tgħin ħafna biex dak li jkun jintela u biex jikol anqas milli għandu, mhux anqas milli għandu bżonn, ma jkolx iżejjed ħanpoġġiha hekk. U ħadd ma jista' jgwida lis-sinjura sew dwar l-ikel li jekk naturalment titkellem ma' nutritionist jew dietitian. Dak huwa il-parir tiegħi. Issa, rigward l-eżerċizzju jekk fimta sew qalet ukoll ma tantx tista' tiċċaqlaq. Ma tantx tista' timxi. Hemm ħafna anka eżerċizzji minn bil-qiegħda. Is-sinjura naqtaħħa illi hija persuna tfittex u titgħallem. Jekk sempliċiment sinjura taqbad il-laptop, il-mobile, il-tablet, xi ħaġa forsi taqbad il-neputijiet, it-tfal jgħinuk. U tfittex just seating exercises, jew seated exercises, ġifieri exercises li tista' tagħmel minn bil-qiegħda u kolli kollok biżibilju illi ħajjejnuk immensament. Matteus, grazzi. Grazzi lilkom. Napprezza ħafna li kont Tanti, miegħi grazzi u ħafna nawgurawlek ukoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Napprezza. Grazzi lil Matteus Grassom illi jena wkoll biex introduċejna u varajna l-programm tagħna is-sezzjonijiet ta' diskussjoni. Semmejna wkoll illum għal darbtejn tlieta lill-Anton Grassom u anki wkoll id-direzzjoni sabilna ritratt biex natuħ ukoll it-tislima tagħna. Ngħidlek waħda ħelwa tal-aħħar Karl. Ejju, mela. Anton joqgħod viċin tiegħi. Vera? Allura kulħadd kien jaħsbu jew missieri. Mhux ngħidlek in-nannu għax inkella xejn ħuwis. Ma fil-verità min kien noqogħdu vera viċin ta' xulxin, ma niġux minn xulxin. U nsellimlu minn hawnhekk u awtur bravu wkoll ġmena u min jaf kemm
kemm żamm kumpanija lil ħafna nies bil-qari tiegħu, bil-kodba tiegħu u fuq kollox anki wkoll bil-telegrammi illi konna naraw tant snin ilu. U dawn huma wkoll exercises, eżerċizzi ta' bil-qiegħda li nistgħu aħna nagħmlu ħafna moviment ta' shoulder sa, tal-ispalel, tar-riġlej tagħna u minn bil-qiegħda. Tara, minn bil-qiegħda illi tista' inti timxi ma' linja gwida dejjem kellmu lil-tabib tagħkom tajjeb skont il-kundizzjoni li għandkom, però bqgħu fiċ-ċert illi kulħadd jista' jagħmel xi fiżjoterapisti fuq il-programm. Kulħadd jista' jiċċala. Matteos, grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom. Sinjuri dalwaqt ħajnaqat magħna t-tabib Jose Muscat. Għandna suġġett interessanti ħafna żgur mhux forsi illi ħajolqot lil bosta familji Maltin u Għawċin. Il-ħin preċiżu huwa s-sija 20 minuta. Bqgħu magħna.